Fissijat sijat li ġejjin il-Komissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa għandu jinforma l-midja dwar il-ħidma tal-Korp u jwieġeb il-missosijiet leġittimi tal-ġurnalisti li qed jagħmel il-poplu dan il l-appell tal-għada non-governativa Republika matul konferenza tal-ħambarijiet fiddaw tal-fat li jekib ma jweġibx il-missuqsijiet ifisser li t-mexija tal-korb tal pulizija ma tkunx kontabli lejn il-poplu. Uwa inaċċettabli illi anka taħt dal-kommissarju dal-bini baqa istituzzjoni ta' omerta. Ma jistax ikun illi il-korb tal pulizija jibqa jistma li l-politiċi u l-dawg viċin taħħom bħala persuni li ma jista għal-jomħat. Din l tal-labbus iri tiqaf il-lum abelada. Matul il-konferenza tal-ahbarijiet, il president tal Republika, Roberta Aquilina, fakkar kif pajizi Ewropeo oħrajn il-kommissarji jendirizzaw lil-media regolarment, Tantu li anke l-grupp greko fi rapportijaw irrakkomanda li l-korp tal-polizija f'pajizna għandu jikkomunika dwar ix-xogħol li kunet jagħmel. Roberta Quilina għal li tmexxija tal-korp ma tistax tibqa' t-inheba wara l-investigazzjonijiet interni li jkunu qed isiru biex tevita li jwieġeb il-mistoqsijiet. Għax fil waqt li l-poplu senna li Angelo kien jagħmel tindifa papali mill-korp u ta' madwaru ba' ma ġabu l-ebda fos loħrajn fakkar kif il-korp tal-polizija immexxi minn Angelo Gafan daħal fiftejim maderin de Bono maruf bħala topo għax suppost kellu jati evidenza dwar l-attentat ħoldab fil-kwartiri ġenerali tal-HSBC. Maddan kollu et naraw kif minn dan il-ftejim pajizna ma gawda xejn għax u baqa mill liwi wieġeb. U il-kwartiri ġenerali tal-polizija fil-Furjana. Roberta Aquilina Tenna, li minflok ma taħdem għal-poplu, fl-axar snin it tal-korp Spicjat taħdem l-poplu.